16 jum wara s-sejba tal-katavru ta' raġel f'Birżebbuġa l-identità tiegħu tibqa' mhux magħrufa. Il-katavru kien nstab nhar il-ħamis 14 ta' Lulju wara li xi ħadd ċempel lill-pulizija u nfurmhom li fis-sit qrib Ardalam kien hemm ġisem mejjed. L-irkupru tal-katavru mill-post involvit operazzjoni delikata minħabba l-istat qawwi ta' dekompożizzjoni li nstab fih. Fil-fatt ma' sejba l-katavru ma setax jiġi identifikat u l-unika konferma li ngħatat fis-sigħat immedjati ta' wara s-sejba kienet li l-vittma kien raġel. Lanqas l-awtopsja li saritlu fis-sigħat sussegwenti ma serviet biex tidentifikah biex kien fadal biss ir-riżultati tat-testijiet tad-DNA li setgħu iwasslu biex il-vittma jiġi identifikat. Iżda minkejja li għaddew aktar minn ġimagħtejn sa issa għadu ma wasal l-ebda riżultat ta' dawn it-testijiet forensiċi. Kif jaslu dawn ir-riżultati l-ewwel ma jmorru huma għand il-maġistrat inkwerenti Gabriella Vella li fetħet inkjesta dwar is-sejba tal-katavru. Dawn imbagħad jiġu mgħoddija għand il-pulizija li min-naħa tagħhom joħorġu stqarrija bl-identità. Is-sejba tal-katavru tar-raġel mhux identifikat seħħet ftit ġimgħat wara lejbien ta' żewġ tirġiel anzjani. Fit-3 ta' filgħodu ta' 28 ta' Ġunju, Carmenu Fino ħareġ mir-residenza San Vincenz de Paul u ma reġax daħal lura. Fino għandu 83 sena u jbati mid-dimensja. Jumejn wara lejbien ta' Fino l-pulizija rrappurtaw lejbien ta' raġel ieħor Salvo Bonnici. Dan l-anzjan għandu 70 sena u jgħix il-Gudja u issa ilu nieqes xahar. Kelliem l-pulizija konferma li tfittxija għal dawn iż-żewġ tirġiel tibqa' għaddejja. Fil-waqt li qal li minn barra dawn l-irġiel hemm numru kbir ta' persuni oħra li kienu rrappurtati nieqsa u qatt ma nstabu, għalkemm in-numru eżatt ma setax ikun ikkonfermat.